Il-grupp ta' soċjalisti u demokratiċi fiħdan il-Parlament Ewropew id-diskuta talba tal-Gvern Grek biex jittaffew il-pizijiet ta' self li għandu l-pajis mal-pijja ta' zona Ewro. Dan wara intervent tal-membru tal-Parlament Ewropew Alfred Sant. Sant heġġeċ li soċjalisti demokratiċi biex jappoġġjaw it talba griga li kunem ristruttura radikali ta' self li l-Greċja ta' bidbieħ, minn li din il-mossa tista' toħloq fost iċ ċittadini tal-pajizi membri. U għasostna li għalka muħet jifem li minn sellef l greċja għandu jibża l-flusu, il-pjan li z-zona euro fuq il-Greċja mux għet jirnexxi. Fl-istess waqdan għet jwassal għal-pizijiet u d-batijiet fuq l-klassijiet soċiali vulnerabli, pal ħadjima u l pensjonanti situazzjoni li mandiġ tkun ċettabli għal-soċjalisti. Aleksan appella grup, l grupp soċjalista biex jieħu pożizzjoni kemm jista' jkun malajr. Sissa jidher li l-maġġoranza tal-femit fih l-istess grupp ħadu xejra simili, ma kollu l-pożizzjoni uffiċjali se tkun riflessa fil-ġranet li ġejjin. L-Europarlamentari Maltija Mirjam Dalli hija waħda mill-ħames nominati għat-titlu tal-aħjar Membru Parlamentari Ewropew. Titlu li jinata kull sena mill publikazzjoni ewlenija tal-Unjoni Ewropea The Parliament Magazine li l parlamentari li jispikka jew jaħdem b'suċċess f'qasam partikolari fl-ewwel ftit ta' ħidma fil-Parlament Ewropew. Wara nominazzjoni jmiss li l-membri parlamentari jivvuta' għar rebbieħ. Mirjam Dallija membru ta' erba' kumitati tal-Parlament Ewropew u b'ħidma fuq ħames rapporti differenti fis il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi. Dalli għada kif intażlet ukoll bħala rapporter fil-Kumitat tal-Ambjent biex tikkontribwixxi fid-dossier leġislattiv li għandu jwaqqa fil-European Investment Fund u li għandu jservi bħala bażi għat tal-pjan Juncker biex tingħata spinta l ekonomija u l-ħolqin tal-impigi madwar l-Unjoni Ewropea. Ir-rebbieħ ta' dan it-titlu jisir magħruf wara 23 ta' frar meta tingħala il-votazzjoni.